It-tensjoni internazzjonali bejn numru ta' pajjiżi fl-aħħar ġimgħat u xhur waslet biex ola l-prezz taż-żejt, tant li kien hemm mumenti li laħaq il-livell ta' $69 l-barmil. Madwar l-Unjoni Ewropea il-prezz tal-petrol u d-diesel fl-aħħar xahar ola b'medja ta' 2 ċenteżmi u 3 ċenteżmi rispettivament. Madankollu f'Malta l-prezzijiet baqgħu stabbli biex fil-fatt pajjiżna kien l-uniku pajjiż li fih ma kienx hemm żieda fil-prezz tal-fuel. F'25 pajjiż ieħor kien hemm żieda jew fil-prezz tal-petrol jew f'dak tad-diesel, jew saħansitra fit-tnejn li huma. L-ogħla prezz tal-petrol kien fl-Olanda 30 ċenteżmu aktar minn Malta u l-ogħla prezz tad-diesel kien fl-Iżvezja 31 ċenteżmu aktar minn pajjiżna. Il-konsumatur f'pajjiżna ma gawdix sempliċement matul l-aħħar xahar grazzi għall politika enerġetika tal-Gvern. Mill-ewwel xahar sieħ tal-Gvern Laburista fl-2013 f'Malta il-prezz tal-petrol u d-diesel naqas b'7% u 9% rispettivament. B'kuntrast tul l-amministrazzjoni ta' qabel il-bidla fil-Gvern, il-petrol kien ogħla b'36% u d-diesel b'35%. Dan fi żmien meta żieda fl-Unjoni Ewropea kienet ta' 21% fil-petrol u 17% fid-diesel. Biex filwaqt li l-Gvern Laburista rraħħas il-prezzijiet tal-fjuwil aktar milli naqsu fl-Unjoni Ewropea, il-Gvern ta' qabel kien impona żieda kważi d-doppju ta' dik fl-Ewropa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.